7 kumpaniji sottomettew 11 offerta sejħa ta' interess ippubblikata mill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli brabta mal-inizjattiva ta' beħ ta' appartamenti affordabbli għal persuni bidħul baxx u medju. Jacob Zopardi, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli, spjega ma' TVM News li issa li l-proċess ġie konkluż jgħaddi fidejn il-Kumitat ta' Evalwazzjoni Indipendenti li huwa magħmul minn esperti li se jevalwaw l-offerti fuq kriterji stabiliti ta' kwalità, sostenibilità u prezz. Dan hu pass importanti ħafna għall-missjoni tagħna biex f'qasir żmien issa npoġġu mijiet ta' djar fis-suq Malti bi 30% roħs meta mqabbel mal-prezz tas-suq fl-istess żoni ġeografiċi u li jkunu disponibbli għal ħaddiema bidħul minn baxx sa medju. Din l-inizjattiva tnediet f'Lulju li għadda bila li twassal għal-bini ta' 260 appartament f'erba' siti li l-Fondazzjoni kisbet mingħand l-Awtorità tad-Djar fit trasferiment li kiseb l-appoġġ unanimu tal-Gvern u l-Oppożizzjoni fil-Parlament. Is-siti jinsabu fil-Fgura, f'Marsa Scala, f'Ħalkirkop u f'Taġorni f'San Ġiljan. Dawn l-appartamenti se jkunu disponibbli għal individwi u koppji li għandhom tħul baxx jew medju u dawk interessati jistgħu jirreġistraw l-interess tagħhom fuq is-sit elettroniku www.affordablehousing.mt.